Il-Partit Nazzjonalista fakkar Transgender Day of Remembrance billi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, akkumpanjat minn martu Niki Vella de Fremont, poġġew koruna tal-fjuri quddiem il-monument tal-imħabba f'San Ġiljan. Preżenti wkoll kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit tal-Parlament David Agius u Graziella Attard Previ u Alexander Manġon mill-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonalista. F'din il-ġurnata tingħata tislima lil dawk it-transgenders kollha li nqatlu vjolentament kaġun ta' mibeda u intolleranza minħabba l-identità tal-ġeneru. Hija l-ewwel darba żgur għall-Partit Nazzjonalista. Jista' jkunu probabbilment hija l-ewwel darba l-Partit Politiku f'Malti illi jikkommemora, iffakkar dal-avveniment. U dal-avveniment x'inhu? Għall-aħħar 18-il sena mad-dinja kollha ikkommemoraw dik li kienet il-mewt, il-vjolenza, is-suwiċidji, dak illi huwa illi wassal illi nies transgender fir-realtà jiġu kkalpestati sempliċement tal-għażliet tagħhom. Aħna ilna ngħidu illi fiċ-ċentru tal-politika tagħna għandu jkun hemm il-persuna. Il-persuna li lin minn dak li taħseb, li lin minn dak li tħoss, li lin mir-razza, li lin mill-kulur, li lin mit-twemmin tagħha, li lin mis-sesswalità tagħha. U allura l-messaġġ sempliċi hu li kwalunkwa persuna hija persuna l-ewwel qabel kollox. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jisostni li l-poplu irid issa mhux biss jittollera lil persuni transgender imma jaċċettom bħal kull persuna oħra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla jisħaq li jikkundanna kull forma ta' vjolenza u diskriminazzjoni. Iddikjara li jrid ikun strumentali biex jgħin persuni transgender li qed ibatu minħabba kull forma ta' diskriminazzjoni, bullying u abbuż fiżiku jew psikoloġiku. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-edukazzjoni hija l-aqwa arma sabiex niġġieldu din il-miżinformazzjoni li twassal għal mibeda u l-intolleranza. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista jisostni li hemm ħtieġa ta' kampanja edukattiva fuq skala nazzjonali sabiex dan iseħħ. Fost oħrajn l-iskejjel għandhom responsabilità u fl-età idonea jorganizzaw attivitajiet fejn it-temi ta' diversità fl-identità tal-ġeneru u l-orjentazzjoni sessuali ikunu imresqa. Il-Partit Nazzjonalista mhux biss tifakkar din il-ġurnata importanti għal persuni li jinsabu fi gruppi ta' minoranza, iżda qed jistedinhom biex iwasslu il-proposti tagħhom lejn il-Partit Nazzjonalista. It-tnejn il-bandiera ta' Malta fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Tal-Pjetà ġiet imtella mezzasta bħala sinjal ta' luttu u turija ta' rispett u solidarjetà.